Tul il-jum tal-ħadd seħħ każ ieħor fejn uffiċjali tal-Pulizja kienu aggrediti waqt il-qadi ta' dmirijiethom. Kollox beda meta raġel ta' 33 sena offenda lill-ispettur li kien qed jiddiriġi traffiku f'Buġibba waqt li kien għaddej il-Karnival tas-Sajf. Hawn intalab jagħti l-partikolaritajiet tiegħu. Wara suspett li dawn setgħu kienu folot kif fil-fatt kienu, ir-raġel kien infurmat li se jinżamm sakemm ikunu verifikati. Kien hawnhekk illi r-raġel ipprova jaħrab. L-ispettur prova jżomm lir-raġel u sejħet assistenza ta' aktar uffiċjali tal-Pulizija. Waqt dan kollu saru ħsarat fuq karozza tal-Pulizija u uniformi ta' surġent. Filwaqt li l-ispettur u s-surġent sofrew ġrieħi ħfief. Dan huwa t-tielet każ fi 3 ijiem illi fih kien aggredit uffiċjal tal-Pulizija. Is-sibt surġent u kuntistabli sofrew ġrieħi ħfief meta kienu aggrediti minn raġel barra stabiliment ta' divertiment fin-nadur. F'każ ieħor li seħħ fi 17 ta' Awwissu, surġent sofra ġrieħi ħfief waqt argument f'San Ġiljan. L-aġent kummissarju Raymond Zammit sosta li mhux ser tiġi tollerata ebda forma ta' vjolenza fuq membri tal-korp waqt il-qadi ta' dmirijiethom. Saħaq li ser jintuża kull mezz disponibbli biex tiġi mħarsa s-sigurtà tagħhom. L-Assoċjazzjoni tal-Pulizija ta' Malta u l-General Workers Union ikkundannaw dawn l-inċidenti. Fi stqarrija l-Assoċjazzjoni qalet li ilha tinnota li l-inċidenti vjolenti kontra membri tal-Korp tal-Pulizija żdiedu. Għalhekk enfasizzat fuq il-ħtieġa li jkun hemm polza ta' assigurazzjoni xierqa biex tagħmel tajjeb għad-danni. Il-General Workers Union illi magħha hija affiljata għal Police Officers Union qalet li qed tinsisti għal rimedji immedjati ta' protezzjoni għal membri u uffiċjali tal-korp waqt il-qadi ta' dmirijiethom. Fi stqarrija ntqal li diġà qed tieħu l-passi meħtieġa biex tiġi mħarsa s-saħħa tal-membri u l-uffiċjali kollha tal-korp. Dan permezz ta' diskussjonijiet li għaddejjin mal-Ministeru tal-Intern.